It-turiżmu għad għandu rwol prinċipali fl-iżvilupp tar-reġjun tal-Mediterran billi jipprovdi opportunitajiet ta' impjieg u għalhekk isostni l-għajxien ta' miljuni ta' nies minn madwar ir-reġjun. Dan kien il-messaġġ tal-President ta' Malta George Vella waqt il-Mediterranean Tourism Gala Awards 2023 organizzat mill-Mediterranean Tourism Foundation. Fid-diskors tiegħu il-President Vella rimarka li l-potenzjal li t-turiżmu jkun forza li tista' timbotta l-iżvilupp tal-bniedem kif ukoll il-progress soċjali u ekonomiku fil-Mediterran jibqa' sostanzjali. Stqarr li l-eventwalità ta' jekk it-turiżmu fil-Mediterran jissarrafx f'opportunità jew diżastru tiddependi għal kollox minn kif nimmaniġġjawh. F'dan l-isfond il-President Vella faħħar lil Mediterranean Tourism Foundation għal isforzi kontinwi u determinazzjoni tagħha biex twettaq viżjoni ta' turiżmu sostenibbli u reżiljenti fil-Mediterran permezz tal-kooperazzjoni u l-iskambji ta' benefiċċju reċiproku. Għalli t-turiżmu fil-Mediterran għadu sal-lum il-ġurnata xprun qawwi li stajenna nelbu diversi sfidi li qegħdin niffaċċjaw fir-reġjun tagħna. Il-President Vella laqa tema tal-Forum tat-Turiżmu fil-Mediterran ta' din is-sena li jiffoka fuq ħajja Mediterranja. Il-Mediterran għal il-President huwa wieħed mill-ibħra li jara l-aktar attività fid-dinja u jibqa' arena importanti li għandha effett qawwi ħafna fuq l-affarijiet internazzjonali kif min-naħa tagħha tiġi influwenzata minn dak li jkun qed jiġri madwarna.